It-tnejn filgħodu is-sit one.com.mt żvela li żewġ protagonisti ewlenin fil-Partit Nazzjonalista, Frank Psajla u martu Alessia Psajla Żammit, irreżenjaw mill-Partit Nazzjonalista. Frank Psajla kien kandidat nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għaddiet u martu Alessia Psajla Żammit hija eks-sindku tas-Siġġiewi u sa ftit tal-ġimgħat ilu kienet kandidata nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Tal-aħħar kienet minority leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. One News huwa informat li fl-aħħar ħinijiet Alessia Psajla Żammit bagħtet ittra lis-Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi fejn għarfitu li hija irreżenjat mill-Partit Nazzjonalista u għalhekk mhux se tibqa' tirrappreżenta lill-Partit ta' Bernard Gregg fuq il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi. Alessia Psajla Żammit irreżenjat kompletament mill-Kunsill Lokali u għalhekk is-siġġu tagħha irid jimtela minn xi ħadd. Frank Psajla kien anki direttur informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u kien ġie fit-tielet post fost il-kandidati nazzjonalisti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2017. Surveys politiċi kienu qed jikklassifikaw lil Psajla fit-tieni post u hu mifhum li l-establishment nazzjonalista li poġġa lil Bernard Gregg kap fosthom nies bħal Karol Akolina ħadmu fi block vote biex Psajla jiġi wara Roberta Mezzola u David Casa u għalhekk ma jitlax. Frank Psajla u martu kienu magħrufa li kienu lejali lejn il-Partit Nazzjonalista u appoġġjaw lil Adrian Delija. Sorsi li tkellmu magħna qalulna li fl-aħħar elezzjoni ġenerali it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista preferiet kandidati fuq oħrajn u Alessia Psajla Żammit li ħadmet fil-Partit Nazzjonalista għal 20 sena ingħatat il-ġenb. Dawn it-tip ta' manuvri kixfithom ukoll Doris Borg li ħarġet fuq it-tieni distrett u qalet li ġiet ikkalpestata d-dinjità tagħha u kandidata oħra ġiet preferuta fuqha. Ir-riżenji ta' Frank Psajla u Alessia Psajla Żammit ikomplu maqgħad ta' riżenji oħra fil-Partit ta' Bernard Gregg kemm qabel l-elezzjoni ġenerali u anke wara. Fil-fatt fl-aħħar jiem ma riżenjax biss Doris Borg minn Kunsilliera Nazzjonalista tax-Xajra, iżda anke l-kandidat Ivan Bartolo li joħroġ fuq ir-raba' distrett elettorali. Dan qal li l-Partit Nazzjonalista tal-lum m'għadux jarfu.